Ir-ritmu tax-xogħol f'dawn il-mitjum ma waqafx. Dan kien kliem il-President ta' Malta George Vella fil-messaġġ qasir li ta' fl-okkażjoni tal-mitjum tal-Presidenza tiegħu. Matul dan il-jiem ukoll jiena ltqajt ma' bosta nies li jvarjaw mill-Prim Ministru u l-Kap tal-Oppożizzjoni, rappreżentanti ta' entitajiet pubbliċi u privati, għaqdiet mhux governattivi, kif ukoll ma' individwi li sfortunatament għaddej minn sitwazzjonijiet diffiċli minħabba mart jew diffikultajiet oħra. George Vella tkellem dwar il-vjaġġ presidenzjali tiegħu sa issa fejn iddeskriva dak kollu li ltaqa' miegħu u faħħar il-ħidma ta' bosta għaqdiet mhux governattivi kif ukoll esprima ringrazzjament lejn il-forzi tal-ordni li l-kontribut tagħhom kien imprezzabbli. Fost oħrajn indirizza l-kwistjoni tal-immigrazzjoni fejn qal li Malta qed tisħaq fuq il-qsim tal-pis tal-immigrazzjoni. Żied jgħid ukoll li dan se jibqa' fuq l-aġenda nazzjonali minħabba l-fatt li r-realtà hija li l-gwerer u l-faqar għadhom u se jibqgħu jisfurzaw li l-eluf ta' nies ifittxu ħajja aħjar barra minn xtuthom. U għalhekk saħaq li jeħtieġ li titqajjem aktar kuxjenza dwar l-integrazzjoni u l-aċċettazzjoni fil-konfront ta' kulturi, reliġjonijiet u razzezz differenti. Il-President ħataf ukoll l-opportunità biex jitkellem dwar l-importanza tal-inklużjoni fis-soċjetà, soċjetà li għandha tkun bla timbri u preġudizzji iżda li hija bbażata fuq valuri ta' tolleranza u inklużjoni. Ħadd m'għandu jiġi ttimbrat. La min huwa dipendenti fuq id-droga u lanqas min ibati minn problemi ta' saħħa mentali. Kull bniedem għandu d-dinjità tiegħu u jrid jingħatalu kull rispett u għajnuna. Waqt li ħares il-qoddim lejn is-snin li ġejjin, wieħed ħidma li biħsibu jagħmel fil-ġimgħat u x-xhur li ġejjin, fosthom fl-ambitu tar-riforma kostituzzjonali, fil-fora internazzjonali kif ukoll fl-aspett ta' filantropija permezz tal-Malta Community Chest Fund Foundation.